trasformazzjoni sħiħa. Dan u dak li kellha tgħaddi minnu in-naħa t'isfel ta' Malta b'mod partikolari il-Baċir Numru Wiehed f'Bormla. Kif kien spjega l-Prim Ministru Lawrence Gonzi fil-11 ta' Ġunju tal-2011 waqt żjara fuq il-post. U sa jkun hawn trasformazzjoni sħiħa. Għal darb'oħra badna spazju minn Malta li kien ittieħed mill-poplu tal-lokalità sa nirranġawh u se nagħtuh lura lill-poplu ta' din il-lokalità. Kellu jkun spazju li kellu jitgawda mill-familji u t-tfal tagħhom f'ambjent adattat. Kellu jkun ukoll proġett li jintuża biex tirriġenera l-ekonomija tal-inħawi. Proġett li kellu jkun less f'temp ta' ftit xhur kif spjegaw Lawrence Gonzi u Austin Gatt f'Ġunju tal-2011, jiġifieri sentejn ilu. Din l-erja tan-naħa t'isfel ta' Malta sa tkun f'perjodu qasir ħafna għaddiet minn trasformazzjoni li turi l-impett tal-Prim tiegħi li verament nagħmlu investiment anke tas-soċjetà. 6.5 million April tas-sena dieħla kollu. Iżda il-proġett mhux tal-li waqa' lura tal-li fil-proċess tilfet ħajjiet anzjana u weġġgħu numru ta' persuni oħra minħabba l-periklu li jeżisti. Residenti Bormliżi kienu ilhom jistennew dan il-proġett mis-sena 1996 meta dakinhar kien imwiegħat qabel l-elezzjoni ġenerali. Wara kważi sentejn esposti għal inkonvenjent kbir biex xogħol fuq il-Baċir Numru Wiehed jaqa' lura mill-miri tiegħu, il-Prim Ministru Lawrence Gonzi qal li issa x-xogħol se jlestih f'xahar. Qed ieħor il-proġett tal-Baċir Numru Wiehed. Anki dak il-proġett inlestuh. U l-estuħ u sa' marzu li ġej, ix-xogħol Pjazza Kamienu Kollila kif il-lest u nkunu tajna riga liħor. Aħna il-Partit Nazzjonalista nkunu tajna rigal ieħor lill-poplu ta' Bormla. Dwar l-istat diżastrus li tħalliet ta' fija Bormla, il-Kunsill Lokali kien bagħat ittra lill Prim Ministru biex tinqara waqt l-attività tiegħu, iżda Lawrence Gonzi injora.